Disappunt għal pajjiżna illi ma kwalifikax mis-semifinali għal finali tal-Eurovision Song Contest minkejja l-interpretazzjoni tajba ta' Glenn. Sinċerament nħossni gburi li Malti għaliex u x-xogħol tiegħi li kellna mill-inkanda tajjeb nuri dik l-enerġija. Naħseb li ħaġa on stage, kelli kummenti jisbeħ ħafna, anka minn naħa tal-press. Imma kif qed ngħidlek għandi dispjaċir, mhux qed ngħid li ġifieri għax tiftaħ li qalbi bħalissa. Taf kif? Imma ovvjament m'iniex negattiv. Glenn Vella jgħid li kien sorpriż meta wasletlu l-aħbar li lanqas in-Norveġġja m'għaddiet tal-finali, pajjiż li kien fost il-favoriti. L-10 kanzunetti li ntgħażlu fis-serata ta' tlieta ser ikun qegħdin jieħdu sehem fil-finali flimkien ma' dawk li ser jintgħażlu fis-serata tal-ħamis. S'issa minn barra 5 pajjiżi kbar li ser ikun qegħdin jieħdu sehem fil-finali jikkwalifikaw is-Serbja, il-Litwanja, il-Greċja, l-Azerbajġan, Ġorġja, l-Iżvizzera, l-Ungerija, il-Finlandja, ir-Russja u l-Iżlanda.